Pass ieħor brabta mal-proġett tal-Power Station il-ġdida f'Dellimara li ser tkun qed taħdem bil-gass. Dan wara li nhar it-Tlieta il-kumpanija Malażjana Bumi Armada ħabbret li daħlet fi ftehim ma' Electrogas permezz ta' sussidjarja tagħha. Dan biex tipprovdi t-tanker illi fuqu ser jinħażen il-gass. Gass li ser jintuża l-impjant il-ġdid ta' Dellimara sabiex bekk pajjiżna jnaqqas u eventwalment ineħħi għal kollox id-dipendenza fuq il-heavy fuel oil, l-aktar żejt li jniġġes l-ambjent. Il-ftehim ma' Electrogas għandu valur ta' $300 miljun Amerikan u permezz tiegħu is-sussidjarji ta' din il-kumpanija mill-Malasja ser jikkonvertu t-tanker u joperawh. Il-ftehim daħal fis-seħħ nhar it-Tnejn huwa validu għal 18-il sena u xahrejn. Dan il-ftehim huwa indikazzjoni oħra li mixi b'ritmu tajjeb ix-xogħol li għandu jwassal sabiex l-Ene Malta tibda tirċievi l-elettriku ġenerat mill-gass lejn nofs is-sena d-dieħla. Chang Chi-Beng, id-direttur eżekuttiv tal-kumpanija li tissupplixxi ż-żejt u l-gass madwar diversi pajjiżi, qal li din hija kisba importanti għall-kumpanija tiegħu fis-settur tal-LNG u għażiet li dan huwa proġett ta' importanza nazzjonali għal Malta u għalhekk jinsabu kburin illi huma parti minnu.